Iktar oqsma qed jintlaqtu minn tnaqqis fil-fondi. Dan iżda fl-istess ħin li l-Gvern kompla jżid fuq is-sena li għaddiet in-nefqa tiegħu f'konsulenzi u ospitalità. Fost il-Ministri li raw żieda fil-baġġit tal-konsulenzi mis-sena li għaddiet hemm Austin Gatt, George Policino u Dolores Cristina. Żewġ dekasteri li għaw taħt il-Ministeru ta' Dolores Cristina huma l-Edukazzjoni u x-Xandir. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-kellim laburista Gino Cauchi qal li fil-qasam tax-Xandir il-Gvern naqqas 32,000 euro mill-fondi tal-Awtorità tax-Xandir. Dan minkejja li l-Awtorità għandha bżonn għajnuna finanzjarja ikbar biex tilqa' l-isfidi tal-ġejjieni fosthom ta' kampanji elettorali. Mal-230,000 euro huma vvutati din is-sena għall-istazzjon Education 22 u dan minkejja illi dan l-istazzjon m'għadux jeżisti. Gino Cauchi qal li minflok ma tuża daw il-fondi fuq programmi edukattivi għat-tfal bi problema ta' tagħlim, il-Ministru Dolores Cristina qed tivvota daw l-eluf fi stazzjon li waqa' fix-Xandar. Il-Gvern se jnaqqas il-fondi fuq smoħra importanti fosthom fejn jidħol ħarsien tal-annimali u organizzazzjonijiet non-governattivi. Hawnhekk, jgħid Gino Cauchi, il-Gvern qed inaqqas 100,000 euro fil-baġġit għal din is-sena lill-organizzazzjonijiet li jagħmlu xogħol relatat ma' persuni fil-bżonn. 17 minn dawn l-organizzazzjonijiet mhux se jaraw l-ebda żieda mill-baġġit tas-sena li għaddiet minkejja il-bżonnijiet dejjem jikbru. Min-naħa tiegħu il-kelliem ewlieni laburista Michael Farrugia semma tnaqqis ta' kważi €250,000 euro fil-fondi li jolqtu direttament lill-konsumatur. Fil-qasam tal-komunikazzjoni fost l-entitajiet li qed jaraw l-ikbar tnaqqis hemm l-Aġenzja Mita. Michael Farrugia qal li l-Gvern qed jagħti inqas importanza lil qasam tat-teknoloġija tal-informatika waqt li jnaqqas l-investiment f'dan is-settur.